It-toroq Maltina ħallu vittma oħra din id-darba sewwieq ta' mutur. Dan hekk kif is-sift filgħodu kien konfermati li tilef ħajtu l-Ingliż ta' 54 sena illi 3 ilu kien ħabbat fi skip li kien wieqaf fil-bypass ta' San Pawl il-Baħar. Ir-raġel kien qiegħed isuq mutur tal-għamla Honda u minkejja l-isforzi kollha biex isalvawlu ħajtu l-Ingliż miet fl-ITU matul il-lejl. Dan l-inċident kien qajjem kontroversja minħabba l-fatt li x-xogħol fiż-żona kien qiegħed isir bla permess. Dan iddikjarawh kemm Infrastructure Malta kif ukoll Transport Malta. Infrastructure Malta kienet qalet illi ma ġietx notifikata li kienu se jsiru dawn ix-xogħlijiet u għaldaqstant għalihom ma ntalabx permess. Bl-istess mod lanqas Transport Malta ma kienet infurmata bix-xogħlijiet u l-kuntrattur ma kellux permess validu biex jagħmel ix-xogħlijiet fis-sit fejn seħħ l-inċident. Il-Maġistrat tal-Assa Ian Farrugia qed imexxi inkjesta. L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.